nixtieq aktar kontroll fuq ix-xogħol li nagħmel jiena. Qed taħjar nibda żgħir. Għalhekk dal-one man shows biex Għalhekk m'għandek aktar kemm għandek nies involv. Ħalli mbagħad ġieli issa bdejt insib nies. Pereżempju x-show li rbaħna bih Edinburgh kien The Trials of Magnus Coffey ma diriġejtu xriena u ma nirrextax fih jiena tajtu lil Filip Leona Gannado. Dak iż-żmien ma kienx jeżisti Filip, kien għadu żgħir bħal speċi xi 10 snin żgħar minn. Imma tajtu u ix-xogħol li għamel bih nista' ngħid jiena li għamel xogħol pjuttost aħjar milli kont nagħmel jiena kieku diriġejtu x-show jiena xu studja direzzjoni partikolarment u anke l-esperjenzi il-life experiences li għandu u differenti minn tiegħu, play dark u ħada f'post fej jiena ma konx ikun komdu. Tasal għalija. Ma konx anke l-atturi ġelhom bħal speċi jesploraw dik il-parti tan-natura tagħhom verament u l-atturi kienu l-atturi kull show jibku l-udjenza tibki u kien show b'saħħtu The Trials of Magnus Coffey jibda fairy tale, innoċenzja tara fairy tale gotika, kollox quirky, u mbagħad daqqa waħda jieħdok f'post induna li wasal f'post fej fuq l-umanità li huwa traġiku bħal speċi. Da Gannado insomma ħal play ġo post li huwa pjuttost dark li l-atturi ħajkollhom jesploraw parti mill-esperjenza umana tagħhom li ħaddihom kedda kważi kull darba. Lilek bħala kittieb illi kellek tikteb dawk l-affarijiet. X'impatti kollha fuq il-psika tiegħek? L-ewwel nisem The Trials of Magnus Coffey dan li rabaħ l-aħħar importanti ħafna li ngħid li ma ktibtux waħdi. Dak ktibtu Manġel. Ktibni fl-imkien da. Għal-mara tiegħek? Il-mara tiegħi, bħala suġġett jien ma ħassejx huwa suġġett li raġel jista' jew għandu jikteb fuq għandu could or should jikteb fuq għallu kellna għandu bżonn żgur vuċi femminili. Tratta The Trials of Magnus Coffey tratta fuq korriment, il-tala, esperjenza li għaddejna minna meta konna iżarina u għal-mara u dak iż-żmien għarafna li konna wis immaturi biex nespressjonaw, nartikolaw dak li tinħossu. U għedna tfajni għagġo kantoniera, nissa meta nikbru bħala artisti u bħala bnedmin, nerġaw niftħu dil-kaxxa. U għamilna hekk biex bħala għal dal-proġett. Ġifiri, titħol naqaf il-mara jenet ħafna fil-Anġel fil-pjanar, fil-riċerka, tkellimna ma' aktar nies li għandhom mill-esperienza u għandhom minna f'mod għar. U għanna dika, bħal da, banna suġġett, per eżempju. F'Malta dak iż-żmien kien hemm id-diskussjoni tal-abort, sewwa li hija diskussjoni importanti ħafna. Imma tant isek it-trabi jisamutu għax ikunu aborti jew imutu f'korriment. U jisu it-trabi li jmutu bl-abort jieħdu preċedenza minn daw, rajni għana għajek di, jmutu ħafna, anke l-Vatikan, per eżempju il-Vatikan, u mux il-Vatikan bis, ċertu knejjes gwar għandhom ampina partikolari għal-trab li mietu bl-abort dil-ampina, sewa, imma trab li mietu mod naturali mandomx nipen. Sewa, jisom, u anke il-lor fil-stejju fil-kristjanizmu għaw li daw it-trab li jmutu fil-ġuf imurru l-ġenna. Dik xi 2008 xi ħaġek ħarġet, għamlu żmien twil għastaf minn jemmen bħal speċi għasja fej spiċċa. Sowa, allura li tistaqsi il-mistoqsija, allura l-bniedem meta jibda, jekk suppost, meta jmut il-bniedem imur il-ġenna, ir-ruħu tmur fil-ġenna, jekk għadu mandu xruħ, biex hemmhekk tista' kienet naqqa speċi kienu għamlu żmien twin imorru l-purgatorju daw it-trab li jmutu fil-ġuf, fil-purgatorju. Issa milux naħseb xi ma nafx inqas minn 20 sena, da seklu żgur imma ħarġet il-Knisja li daw marru l-ġenna awtomatikament. U intom xtaqtu tajdu din l-istorja ta' nisa li ta' nisa? Jow ta' kopja, ma nafx, għajli naqra, storja biex in-nies tkun dettaljata partikolari. Bum, għana di bażikament hija storja
The Trials of Magnus Coffin di l-istorja għażilna li aħna tkellimna ma' nisa li għaddew minna ukoll. U jgħidu li bħal speċi is-7 stages, daw l-stages li għaddu minna bħal speċi. U aħna l-istorja timmirja. Allura inti kif inni l-istorja bażikament kif inni tibda storja ta' dal-ġugarell imkisser. Nużaw dik l-imagery ta' ġugarell imkisser. Għandek ġugarell imkisser li jgħix ġodinja fej kulħadd huwa ġugarell imkisser. U da jispeċjalizza jirranġa niepen da. U hemm qampina fuq torri twil u jekk jirranġa dil-qampina jkun jista' jieħu xewqa. U jitlef dil-qampina u qed jirranġa dil-qampina u l-istorja jgħiduha bil-poeżiji, kollox rhyme, poeżija kollox verse sewwa. U mbagħad jaqa mill-qampina, vera fly, isek storja, kif il-qampina kont jirranġaj, jiddoqqa, jkun hemm il-frifet il-lejl mostaħbin ma romx u jagħtuh qata u jaqa bil-qampina b'kollox, gotika ħafna, u niżil dil-qampina taħbat mal-gargoyles u tqaċċathom magħha hekk, u mbagħad jaqa mkisser Coffin jaqa mal-art fil-ċimiterju li għandu knisja u kien jaqa dil-qampina taqa' fuqu tomba, bum, u peress tal-fidda, ruħu ma jistax joħroġ. U weħelem, u jispiċċa. Għandek dil-istorja gotika ħafna da, prova jagħmel di-xewqa u di-xewqa. Mbagħad ġilli l-istorja tinkiser. Dan huwa tagline, a broken fairy tale for broken people. L-istorja tinkiser u il-mara li qed l-istorja issa taraħ inbidel id-dawl u qed taħseb xi jmiss. Ma tafx ħataq tiġi, ma tafx jiġi r-raġel bid-te jgħidla jorqod bħal speċi tgħidlu ħannes il-biċċa, jgħidla fej wasalt. U kollha attention bejniethom tgħidlu ddumx, ndum kemm irid bħal speċi. Allura l-udjenza għandek daw iż-żewġ parallels fi għandek din l-istorja u fl-istess ħin tinqasam tgħid okej, naraw l-istorja ta' min qed jiktibha u l-istorja fun and silly, meta jinbidlu dwal f'daqqa waħda serjetà u tension bejn koppja u hekk. But issir taf li dil-mara bazzikament il-mara korrit u il-terapista ir-rekomandila li tikteb fairy tale għad-tifla li qatt ma ħatqum. Sewa, u dik hija l-istorja. U inti qed tara dil-istorja tikkiteb u l-affarijiet li tgħaddi minnhom il-mara jkunu mirrorjati fl-istorja. Ġifieri mbagħad meta tara pereżempju, mbagħad tkun hekk imbik ma f'daqqa waħda tbiddel kappell, inbidlu dwal. Hello! L-udjenza taħsadhom lura anke xena per eżempju for Coffin Key. Qed emozjonal ħafna ruhek meta. Ija, għax niftakar kull darba l-istorja, anke l-udjenza. X'tiftakar il-proċess tal-kitba jew l-esperjenza tiegħek? Il-proċess tal-kitba huwa lonely ħafna. Tkun anke għal varjanta kien dak tibtaw il-mara, jien nikteb il-parti tiegħi, ngħaddi. Jiena il-mara kitbet ix-xeni l-aktar fejn jkunu jinktab tal-istorja u l-mara kitbet fejn qegħdin fir-realtà. Le naħseb li nara anke meta tellajnija issa Brighton l-artistic director tat-teatru kienet korrit ukoll fin-90s għax ġija xi ħaġa John li alla volli kien fin-90s mhux tgħid u hija ilu. Ma tinsijaqat hemm min pereżempju għadu bil-ritratt tal-ultrasound mal-friġġ għal deċenji. Sewwa kollok darba kien hemm tifla saqsejta x'qala tal-miliet għalt li tgħidlek x'qalaw, bad qalt li Tio Vince tani dan żarbun ta' Tio Vince minnu. Ta' Tio Vince ħu kbir ommi miet qabel ma twieled, ġifieri din nanna għamlet 40 sena plus jew kemm tixtri regali fisem dat tifel li mitilha bħal speċi biex ma jintesix. Hija ħaġa u di l-artistic director tat-teatru programmata x-show għax hija personali imma anke wara bħal speċi ma kelmitniex tilat fl-uffiċċju tagħha balbatet l-email wara bħal speċi għax bħal speċi il-play ġeli ta' come to terms affarijiet li ma kienetx ħasbitu. Ġifilak tekkija il-poter ta' teatru li għandu differenti minn per eżempju television li huwa sabi wkoll għandu imma per eżempju dik li qed tesperjenza xi ħaġa komunali qed ma' nies flimkien madwarek u l-atturi qegħdin quddiemek jekk esperjenza tal-kundizzjoni umana naħseb hekk ċelebrazzjoni. Insomma. Mela, tlaqna?